Charles Grixti huwa l-infermier li ħar premju ħaddim tas-sena f'San Vincenz de Paul. Dan f'ċerimonja li saret milux. L-infermier huwa deskritt mill-anzjani u l-kollegi tiegħu bħala raġel dedikat f'xogħlu. Ħidmietu ġib bosta sfidi, partikolarment meta il-pazjenti huma mdaħlin sew fleta. Dal-istazzjon żar sala Madre Teresa f'San Vincenz fejn hemmhekk iltaqa' mal-infermier Grixti li spjega magħna il-ħidma ewlenija tiegħu. Hija challenge li jinbidlu kuljum. Hawnhekk kull ward bħalma għandi jiena ward kbar għandha 36 pazjent. 36 l-anzjani dejjem huma pazjenti li jkollhom ħafna problemi. Mhux bħal meta żgħażagħ kiser siequ, m'għandux problemi aktar. Imma l-anzjani hekk ikollu fracture, ikollu ħafna problemi oħra. Allura jridu nqogħdu aktar attenti. Grixti mbagħad qalilna li xogħlu jagħtih sodisfazzjon kbir u wara kuljum ta' ħidma iħossu kuntent. Ikollok pazjent ikun għaddej minn żminijiet ħżiena, ikun depressed, dan meta jiftakar kemm kien b'saħħtu meta kien id-dar, kien full independent, kien igaw lid-dinjità tiegħu, kien juża t-toilet għalih, kien jorqod forsi mal-mara wkoll, hawnhekk isib ruħu f'kamra imdawwar b'nies barranin. Allura aħna rridu nippruvaw nakkomodaw dawn il-problemi biex meta niġbruhom flimkien l-anzjan iħossu komdu. U jiena xi nara dik it-bissima tal-anzjan, għalija dik it-bissima hija biżżejjed li tibgħatni d-dar moħħni mistrieħ. L-infermier qalilna kif l-anzjani jkunu jridu ambjent ta' dar, partikolarment f'dawn iż-żminijiet ta' festi. Hawnhekk ħafna anzjani ikunu jixtiequ li jżommu l-ambjent li kellhom id-dar. Per eżempju, issa żmien il-miliet talbuni min irid iġib il-bambejn tiegħu biex iżejjen, min irid iżejjen il-Christmas tree li kien iżejjen bija d-dar. Sakemm ma jistokolawx l-ambjent u ma jkunux ta' periklu għal ħadd ieħor, jien nipprova ngħinhom biex nilħaq l-aspirazzjonijiet tagħhom. F'San Vincenz Charles Grixti huwa maħbub minn kulħadd u dan jixdu anke l-mod kif jitkellem u jiċċajta mal-anzjanu rabatom.